It-tieni mill-isbaħ tal-qawwa navali tal-Messiku li tul l-aħħar 4 tim kompla jsebbaħ id-dera diġà sabiħa tal-Port il-Kbir ħalla pajjiżna lejn Kartaġena it-tnejn għal ħabta tal-10 ta' filgħodu. Tul il-waqfa tiegħu f'pajjiżna kienu bosta l-Maltin u t-turisti li ħadu l-opportunità li joffrow il-kaptan u l-ekwipaġġ u telgħu fuqu. Hemm ħafna rrealizzaw kif il-Buke Skwela Kwatemok huwa skola tal-Baħrin. 43 kadetet jitħarġu billi jgħixu fuq dan il-bastiment għal 7 xhur fil-waqt li jżuru pajjiżi differenti fil-Mediterran. Il-waqfa f'pajjiżna segwit dik fit-Turkija u minn hawn l-ekwipaġġ telaq lejn Spanja. Pajjiż fejn żgur se jħossuhom tajjeb anke minħabba rabtiet kulturali mhux lanqas dawk marbuta mal-lingwa. Fil-fatt dawk li żaru x-Xini f'pajjiżna għamlu dan fi sfond ta' melodija Spanjola fosthom id-diski ta' Julio Iglesias u Luis Miguel. Il-bastiment mistenni jkun lura l-Messiku fil-11 ta' Novembru. Mia terra